Huwa ferm importanti li namlu l-aqwa użu ta' teknoloġija biex insaħħu l-battalja tagħna kontra l-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna. Messaċ ċar mill-Partit Nazjonalista waqt konferenza tal-Aħbarijiet fejn ġew preżentati aktar proposti biex nġildu l-koronavirus. Il-kelema Soċjetà Diġitali Ivan J. Bartolo qal li biex inkunu iżjed preparati għat-tieni mewġa tal-COVID-19 irridu nħarsu lejn it-teknoloġija diġitali. Il-Gvern li jrid jagħmel irid jara fil-verità contact tracing. Xi minna, minnha kemm hija problema biex titrekkja n-nies u kemm hu importanti li titrekkja n-nies malaj u kollha. E, kemmu importanti li naddu l-informazzjoni perfetta, preċiża lil dawk in li qegħdin barra dejjem jistaqsu. Kemm hu importanti li noħdu l lin-nies anzjani tagħna ġodjarhom. Dawn jinkludu konverzazzjoni awtomatizzata li tkun disponibbli 24 sija jum biex il-pubbliku jkun informat dwar il-miżuri kollha u l-prewkazzjonijiet x'inhuma s-sinjali vitali kollha u dak kollu li j-servi ta' benefiċċju għall-pubbliku data u informazzjoni b-mobile għal fejn personi ikunu jistgħu jirreġistraw u jaqsmu sinjali vitali ma servizzi ta' s fejn jista jieġi facilitat tracing f'kas li kunem kas pozitif. Kif kol tjif fil l-anzjani fejn jikonċerna stok tal-medicina, il-konsum tal-pilloli fil-ħin u l-użu tal-pilloli it-tajba. Il-kellima l-investiment ekonomiku u negozji żgħar Kristi De Bono qalet li pajjiżi madwar id-dinja qegħdin iħadmu applikazzjoni ta' contact tracing biex jidentifikaw immedjatament il-każijiet u il jifittaw il-marda. Il-COVID-19 sfurzatna biex nesploraw modi ġodda ta' interaction li ċertament aċċellerat it-trasformazzjoni diġitali li permezz tagħha tat ċaq dawl għal kontinwazzjoni fl-operati diversi setturi. Kristi De Bono l-aħbar li pajjiżna sejna 5.3 mil mell mill-Unjoni Ewropea u għalet li l-Partit Nazjonalista se jkompli insisti dwar il-ħtieġa li ġi l-aċċess għal-fondi minħabba l-ħtieġa ta' ajnuna medjata. Il-kellima t tal-Gvern Lokali u l-Komunitajiet Karl Guder għal li u importanti ħafna li sistema teknoloġika ta' s-saxħa ta' salant u sabiex jisirek li l-għol tal-Gvernijiet Lokali u importanti ħafna naraw kem jistajkun li n il-teknoloġija biex din il-famuza second wave ma tġiġ lejn pajizna. Imma jekk ġiġ f-pajizna inkunu iktar preparati nitalmu kem jistajkun malajr mill-esperienza il għadna kif għaddejna minna ħalli tkun second wave il-li taħti ħafna s sara il-li taħt l-ideja li kollok eh, a common one-stop shop online bej il-kunsilli lokali ħalli kunu jistaw joffru s-servizzi l-informazzjoni. U propona li jġu apps komuni fejn l-istess servizzi kunu jistaw jitwaslu anke għallita d-din il-pandemija.